Fil-jum dinji tan-nisa tnieda dokument ta' konsultazzjoni pubblika bi strateġija msejsa fuq 8 pilastri ewlenin li għandhom lan li jsaħħu l-ugwaljanza bejn is-sessi. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli fakret li dan diġà huwa gvern femminist li waqaf il-Kunsill Konsultattiv għad-drittijiet tan-nisa li llum il-ġurnata jiġbor fih laqdiet mhux governattivi kollha li jaħdmu għad-drittijiet tan-nisa. Il-pass li jmiss kien dan id-dokument biex strateġija li mistennija toffri direzzjoni lill entitajiet tal-gvern u partijiet oħra interessati biex jassiguraw standards għoljin għan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Il-ħsieb huwa li n-nisa jkollhom sehem f'kull politika tal-gvern u f'kull ħaġa li ssir fil-pajjiż kemm fis-settur pubbliku u anke dak privat biex ikun hemm integrazzjoni tal-ugwaljanza fis-setturi kollha tas-soċjetà. Id-dokument huwa msejjes fuq 8 miżuri: trattament ugwali, aċċess indaqs għal opportunitajiet fuq il-post tax-xogħol, indipendenza finanzjarja, opportunitajiet indaqs għat-tagħlim u l-edukazzjoni, bilanċ bejn ix-xogħol, ħajja privata u tal-familja, opportunitajiet indaqs għall-impjiegi bir-rwol ta' awtorità, opportunitajiet indaqs għas-servizzi tas-saħħa u intersezzjonalità. Miżuri li l-kol ġew identifikati mill-indiċi tal-ugwaljanza bejn il-ġeneru, kif spjegat Annalies Muscat mit-taqsima l-integrazzjoni tal-ġeneru. Bħala strateġija xtaqna li nifukaw fuq il-pilastri li ġew identifikati mill-LIGE, mill-Gender Equality Index, biex bekk naraw li nilħu kull tip ta' mara u kull forum ta' identitajiet differenti. Fil-preżenza ta' numru ta' nisa bir-rwol prominenti fis-soċjetà, il-Ministru Helena Dalli qalet illi aktar minn 50% tal-impjegati fil-Ministeru tagħha u l-entitajiet li jaqgħu taħtu huma n-nisa u esprimiet ix-xewqa li din ir-rappreżentanza qawwija ta' nisa tiżdied f'kull ministeru u entità hekk kif il-mara tista' toffri kontribut u perspettiva differenti minn dik tar-raġel. Tisa nkunu qegħdin nagħmluha bliġi wkoll u għalhekk se noħorġu din il-konsultazzjoni pubblika sabiex in-nies ikunu jafu dak li qegħdin nipproponu, nisimgħu wkoll mingħand in-nies ma xiex jaqblu ma xiex ma jaqblux x'nistgħu nagħmlu aħjar, u mbagħad once illi jkun konkluż il-konsultazzjoni pubblika u mbagħad ovvjament nabbozzaw nerġgħu il-liġi u nresquha fil-Parlament. Kulħadd jista' jgħid tiegħu sa 8 ta' April li ġej billi jibgħat email fuq humanrights@gov.mt jew bittra lill-Uffiċċju tad-Direttorat tad-Drittijiet Umani f'Raħal Ġdid. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.